Godfrey Farrugia ma jafx kemm hemm membri eliġibbli biex jaħtru l-kapu l-Eżekuttiv tal-Partit Demokratiku. Waqt konferenza tal-aħbarijiet ikkonferma li m'għandux idea ta' kemm il-Partit Demokratiku għandu membri. Filwaqt li meskludix li kontesta l-kap tal-Partit Demokratiku pressat għal darba darbtejn dwar in-numru tal-membri, fl-aħħar qal li ma jafx. Il-fatt li ħsib huwa miftuħ, kemm hemm membri eliġibbli biex jaħtru l-Eżekuttiv ġdid u l-kap tal-Partit Demokratiku? Kull membru li huwa irreġistrat. Kemm huma? Jien blamment ma nafx, jiena membru biss tal-Partit Demokratiku. M'għandix idea. Numru m'għandekx jiġifieri. Qed ngħidlek li n-numru ma nafux. Aktar qabel il-kap preżenti Marlin Farrugia li ma kienx ma' ġenb Godfrey Farrugia tindirizza din il-konferenza tal-aħbarijiet saħqet li mhix se tikkontesta tmexxija tal-Partit Demokratiku minħabba li fi kliema trid tiffoka fuq prijoritajiet oħra. Minkejja dan hija spjegat li sabiex persuna tkun eliġibbli biex tivvota trid tal-inqas tkun attendiet żewġ get-togethers. Dan għal kontrarju ta' dak li qal Godfrey Farrugia li ma' One News għalkemm sostna li lanqas jaf kemm hemm membri huwa saħaq li kull membru reġistrat huwa eliġibbli biex jivvota fil-laqgħa ġenerali li mistennija ssir f'Ottubru. Intant fuq kliem Marlin Farrugia sa issa mhux magħruf jekk hux se tinżamm xi tip ta' rassenja mal-bieb ta' fejn isiru l-get-togethers li normalment isiru fi proprjetà ta' Farrugia.